Ir-Rediffusion kien wieħed mill-mezzi ewlenin tax-xandir li jgħenu fl-istandardizzazzjoni tal-Malti u li taw spinta lill-użu formali tiegħu. Imma x'kien sewwa sew ir-Rediffusion? X'tip ta' lingwaġġ kien jintuża fuqu? U x'irwol kellha l-lingwa Maltija fuq dan il-mezz ta' xandir? Ir-Rediffusion kien l-ewwel mezz ta' xandir pubbliku f'Malta. Għal ħafna snin, għal perjodu ta' madwar 25-30 sena, kien l-unika mezz illi bih fil-Gżejjer Maltin kont tista' tisma' xi ħaġa tax-xandir illi hija lokali. Għall-ewwel illi beda jxandar ir-Rediffusion fl-1935, il-biċċa kbira tal-materjal li kien jixxandar minnu kien bl-Ingliż. Bil-Malti bdew bil-mod il-mod deħlin affarijiet bħal ngħidu aħna it-traduzzjoni ta' l-aħbarijiet mod partikolari, oriġinarjament anke l-aħbarijiet tal-BBC minn fuq ir-radju dan dejjem, imma mbagħad anke ċertu avviżi tal-gvern, gvern kolonjali hawnhekk qegħdin ngħidu qegħdin nitkellmu dwar is-snin immedjatament qabel it-tieni gwerra dinjija, ġifieri fis-snin 30. Imma kif appena tidħol il-gwerra mill-ewwel ir-Rediffusion jieħu spinta l-qudiem f'dak li hu l-użu tal-Malti. Naturalment, il-gvern ta' dak iż-żmien kien ra illi bih jistgħu jiġu komunikati anke avviżi importanti ħafna bħal pereżempju is-sinjali tal-attakk mill-ajru. U hawnhekk allura jiġu dawk illi kienu n-nies illi kienu forsi l-aktar sinonimi ma' dawn l-ewwel snin ta' Rediffusion. Fuq quddiem net, naturalment, jissemma Effiċantar. U Effiċantar nerġgħu niltaqgħu miegħu minn hawn ftit sekondi oħra. X'tajjeb hawnhekk illi ngħidu illi kien hemm ukoll dawk li kienu it-tradutturi, dawk li kienu jaħdmu bħala uffiċjali ta' l-informazzjoni. U fost dawn kien hemm nies li huma fost quddiem net fit-tħaddim tal-Malti anke fil-letteratura f'dawk is-snin. U allura qed nirreferu hawnhekk għal nies bħal Giuseppe Kuti pereżempju, jew inkella Giusi Mallija. Dawn primarjament flimkien anke aktar il-quddiem u f'dawn l-istess żminijiet Kellinu Vella Ħaber illi kien involut anke huma d-Dipartiment tal-Agrikoltura biex jagħmlu anke x-xandiriet għall-bdiewa. Wara l-gwerra, Effiċantar ġie mqabbad mid-diriġenti ta' Rediffusion illi kienu Ingliżi biex jibdew jipproduċu programmi bil-Malti. U dawn il-programmi bil-Malti mill-1947 il-qudiem kibru fil-kwantità u anke fil-kwalità. Kibru fil-kwalità għax kellek nies li kienu impjegati biex jaħdmu bħala xandara bil-Malti tal-post u tal-fis. Fost dawn kien hemm pereżempju Charles Arrigo, Victor Galdes, Victor Aquilina. U interessanti wkoll illi f'dawn l-istess żminijiet għandek ukoll l-ewwel vuċi ta' mara illi xxanda regolarment. U din kienet Carmen Carbonaro. Hawnhekk tajjeb ngħidu illi l-impatt illi kellu dan ix-xandir bil-Malti kien wieħed kbir ferm. Pereżempju, dawn ix-xandiriet ta' Carmen Carbonaro fihom kien ikun fihom riċetti bil-Malti. Ir-riċetti bil-Malti kienu xi ħaġa ta' rarità qabel dan iż-żmien. Fl-istess waqt anke spinta lill-letteratura u l-lingwa Maltija mill-professur Giuseppe Aquilina illi kien anke iħeġġeġ biex isir qari ta' poeżiji u qari ta' novelli, imma fl-istess waqt anke il-famużi qari ta' romanzi ta' Charles Arrigo jibdew bejn wieħed ieħor f'dan iż-żmien. Matul is-snin 50 u anke aktar u aktar tard, fis-snin 60 insibu anke splużjoni ta' radiodrammi fejn ir-radiodram bil-Malti kien xi ħaġa illi hawnhekk tajjeb li niftakru li dan huwa fis-snin immedjatament ta' qabel ma beda it-television f'Malta. U allura dak illi kienet drama bil-Malti inti jekk ma tarajiex fuq il-palk dina tista' tismagħha fuq ir-Rediffusion. U hawnhekk naħseb li kien wieħed mill-iktar kontribuzzjonijiet interessanti ta' Rediffusion. Anke għandek kittieba bħal Francis Beyer,
Oreste Kalleja u oħrajn li kitbu għal Palk Malti bħal Fred Sant u diversi oħrajn illi jibdew anka l-ewwel xogħlijiet tagħhom jew fost l-ewwel xogħlijiet tagħhom huma propju radiodrammi li kienu jixxandru fuq Rediffusion. Dak kollu illi ġara matul is-snin 30, 40, 50 u 60 kellu impatt sostanzjali naturalment fuq meta ġejna snin 70 u tfaċċa ir-Radju ta' Malta kif kien jissejjaħ dak iż-żmien dak li llum nafuh bħala Radju Malta. Radju Malta kuntrarju għal Rediffusion kien ixandar bil-Malti primarjament. Rediffusion xorta baqa' kellu kanal li kien ixandar esklusivament bl-Ingliż għax fil-fatt kien sempliċiment ixandar dak li jkun ħireġ fuq il-World Service tal-BBC. Imma hawnhekk naraw li anka dawn l-ewwel programmi fuq ir-Radju Malta kienu l-istess stil ta' programmi illi kellek anka fuq ir-Rediffusion. U allura naħseb jiena li l-impatt anka ta' kif isir xandir bil-Malti, ir-Rediffusion kellu naħseb jiena rwol importanti ferm. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.